Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis, fil-bidu ta' din l-Ewkaristija, inroddu ħajr lil-mulej illi tana jum ieħor li fih nistgħu niftakru illi hu dejjem magħna, li fih ħanirċievu kelma illi għandha dejjem tqawwina biex insaħħu il-fidi tagħna u l-konvinzjoni li nkomplu nimxu wara Kristu. Iżda fuq kollox nirringrazzjawh għat-tifkira għażiża illi llum aħna l-Patrijiet Franġiskani Konventwali qegħdin niċċelebraw f'dan is-santwarju għażiż għalina tar-Rabat, li hija l-Verġni Imqazza Marija Om tas-Saħħa. Devozzjoni antika fl-ordni illi xterdet ħafna fl-aħħar seklu, propju minn dan is-santwarju. U llum naħseb huwa jum tajjeb biex niftakru u nitolbu bil-ħniena lill-Omna Marija, Om tas-Saħħa, tkompli tidħol għalina f'dan iż-żmien diffiċli illi qegħdin ngħixu bħalissa. Tafu daqsi iż-żmien tal-imxija, kulħadd imwerwer. Iżda Marija trid issaħħaħna, trid tagħmlilna l-qalb, tagħmlilna kuraġġ biex ma naqtawx qalbna u nkomplu nħarsu il-fuq. Minn hawnhekk nixtieq insellem lit-telespettaturi kollha ta' TVM2 li qegħdin jarawna mid-djarhom. Nixtiequ nsellmu wkoll u nwedu t-talb tagħna lill-kongregati kollha u d-devoti li għandna f'Malta Għawdex ta' dan is-santwarju. Iżda b'mod speċjali nixtiequ noffru dawn il-misteri qaddisa għall-eżistana illi ħallewna u wkoll għal dawk in-nies illi bħalissa jinsabu morda, illi huma mtaqlin taħt it-toqol tal-mart, mhux biss fiżiku imma wkoll tar-ruħ. Għalhekk eżistej fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna sabiex nitħejjew tajjeb u niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art li bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk u natuk ġieħ u roddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' t-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek il-Qaddis, inti waħdek il-mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna l-qaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u fil-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-Imqazza Marija dejjem Verġni neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu ilena ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħekom mal-Ispirtu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera driħ il-mulej. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel
biex inħarsu lejh. Jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ. U aħna xejn ma qisnieh. Iżda huwa refa' fuqu il-mart tagħna. Tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda huwa kien miġrub minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna u għall-kastig fuqu, u bis-swatt tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Ħaqruh u qgħad għalihom, bla ma biss fetaħ fommu. Bħal ħaruf meħud tal-qatla u bħal naġa imbikma fit min igizza. Ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq inneħħewh. U min qatt jaħseb fuq xortih. Iva, għaxtuh mill-art tal-ħajjin. Minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub. U tawh qabar mill-ħżina. U mal-onja difnuh. Għalkemm ma għamel ebda dini. U minn fommu ma ħareġ ebda qerq. Iżda l-mulej oġbu jaksu bil-mart tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni. U għat jara nisel u jtawa l-jimu u rida tal-mulej isseħ fih. Il-kelma tal-mulej. Nejdu flimkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej li jfejja il-mart tiegħek kollu. Birek ruħ tiegħi il-mulej li jfejja il-mart tiegħek kollu. Birek ruħ tiegħi il-mulej qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Birek ruħ tiegħi mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu. Jifdi lil ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tjieba l-ħnina. Birek ruħ tiegħi il-mulej li jfejja il-mart tiegħek kollu. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha. U wara fil-Moser ħsieb tiegħu, l-mejjel tiegħu lil ulied Iżrael. Birek ruħ tiegħi il-mulej li jfejja il-mart tiegħek kollu. Ħaninu twajjeb il-mulej, idu ma jadab u kollu madrija. Ma mexjiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunietna. Birek ruħ tiegħi il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bat il-libnu, imwieled mill-mara, imwieled taħt il-liġi, biex jifdil il-dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni ta' uliet. U għax intom uliet, Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna, jgħajjat Abba, missier. U hekk m'intix iżjed il-sir, iżda iben. U jekk iben, werriet ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Għatina l-għajnuna kontra l-għadu, għaxxejn ma tiswa l-għajnuna tal-bniedem.
il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tix f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tix flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu, ma għandhomx inbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek, mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm sid ġarar tal-ħaġar, imqiegħda hemm mar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tesa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. Huma marru jagħtuhulu u daq l-ilma mibdul f'inbit u billi ma kienx jaf minn ġie għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel. Meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun anqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb irfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih. Il-kelma tal-mulej. Il-misteru ta' Onna Marija huwa marbut ħafna mal-misteru ta' Sidna Ġesu Kristu u li kieku ma jkunx wieħed diffiċli ħafna li jkun l-ieħor. Iżda maħniex se nitkellmu fuq dan il-misteru għaliex m'għandniex ħafna ħin, ma pjuttost nifhmu u nirriflettu fuq il-prattiċità ta' Marija fil-ħajja tagħna. Fajnejna jidher illi Ġesu bata ħafna iktar minn Marija u hekk hu. Iżda Marija l-kemm forsi ħadd ma refa lanqas seba' wieħed fuqha, imma batit ma' binha il-għażiż illi ratu għaddej minn dawk il-mumenti kollha. Fil-bidu ma kienet tifhem xejn forsi bħalna wkoll quddiem il-misteru ta' tbatija li spiss jippersegwitana. Tbatija fiżika iva kifra, però tbatija tar-roħ taf tkun iktar kifra ukoll. Marija tħoss għall-binha u tħoss ukoll għall-umanità. U fil-Vanġelu tal-lum ta' San Ġwan li għadna kif smajna jiġi proklamat, niltaqgħu mal-famuż tieġ ta' Kana, forsi l-iktar tieġ famuż u importanti tal-istorja. U wieħed isaqsi, imma dan il-Vanġelu x'għandu x'jaqsam ma' din il-festa illi llum qegħdin niċċelebraw. San Bernard, qaddiż kbir, irrifletta ħafna u kiteb ħafna fuq Marija jgħid, m'għandhomx inbit. Marija ħasset għaliex l-arajjes kienu mifxula. Marija tħoss għal kull wieħed u waħda minna, kull meta tarana imtaqlin, kull meta tara illi l-festa tagħna ġejja fix-xejn għaliex l-inbit tal-ħajja tagħna wasal fl-aħħar. Marija tħoss għal kull wieħed u waħda minna. U naħseb din hija l-iktar ħaġa prattika illi Marija għandha fil-fidi tagħna u għalhekk inħossuha daqshekk viċin tagħna. Mara tad-demm u l-laħam bħalna kienet magħżula iva mill-bidu, anzi, minn qabel bdiet id-dinja,
Għaliex kif edna fil-bidu, il-misteru tagħha huwa marbut mal-misteru ta' Kristu. Imma kienet tad-demm u l-laħam. Imxiet din id-dinja qabilna, imxiet qabilna. It-tobija tas-salib u tal-mart refatu qabilna, tifhimna, inħossuna ħafna viċin tagħha. Forsi għal din ir-raġuni għaliex tħoss. U aħna nafu illi Marija tħoss kull meta lilna tarana mifxulin. Kull meta tarana bdarna mal-ħajt. Kull meta tarana illi tħallna fis-sqaq u ma nistawx noħorġu minnu. U l-festa tal-Marija, Madonna tas-Saħħa, naħseb trid tfisser dan lill-poplu ta' Malta u Tawdex. Il-Marija qiegħda dejjem hemm, bħal kull misteru ieħor tal-Madonna, imma dan huwa ħafna iktar prattiku. Għaliex il-Mart kollha kemm aħna nħossuh fuq spallejna u jdejjaqna. Għaliex il-Mart huwa diffiċli u s-salib tiegħu huwa tqil ħafna biex inġorruh. Imma hi għexet qabilna u tħoss għalina u tħoss magħna. Għalhekk tajjeb, eżis tiegħi, illum niftakru f'din omna illi qiegħda hemmhekk. U jekk tinnotaw fil-Vanġelu ta' San Ġwan, ma jgħidilniex illi Marija kienet mistiedna, kienet hemm. Marija qiegħda hemm fil-ħajja tagħna, qiegħda hemm tħares fuqna. Tara illi l-inkwiet tad-dinja, it-tfixkil tal-mart fiżiku u tar-roħ biex ma jfixkilniex u tħoss. U x'tagħmel meta tħoss? Ma tiqafx tikbi biss, għax taf illi aħna ma rridux biss min jikbi magħna, imma tintervjeni u hemmhekk tkellem il-Ġesu b'dik l-awtorità ta' mara qaddisa, ta' mara illi trid tgħinna, ta' mara illi trid isserħilna qalbna u tgħidilna jiena naf minn xi għaddej, jiena qed inħoss daqshekk. Ħankellem il-libni u hu se jagħmel il-miraklu. Ejjew insaħħu din id-devozzjoni fil-qalb tagħna, mhux għas sempliċi raġuni biex insaħħu d-devozzjoni u jkollna devozzjoni oħra l min nitolbu, imma biex ngħixu din il-karatteristika daqshekk sabiħa u qawwija, daqshekk prattika, daqshekk viċin tagħna illi tkellimna b'lingwa illi kapaċi nifhmuha. U Marija tieħu ħsibi. Tgħid lill-qaddejja għamlu li jgħidilkom hu. U l-festa tkompli għaddejja, l-inbit ma jispiċċax u l-arajjes lanqas biss jintebħu illi kienu f'dak il-periklu kollu. U l-istess aħna. Ejjew allura inkomplu nitolbu, mhux biss għalina biex aħna biss insibu l-ken imma l-eżistana għal dawk in-nies li forsi ma jemnux, għall-umanità kollha u b'mod partikolari f'dan iż-żminijiet diffiċli illi qegħdin ngħixu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaq il-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem.
salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu l-mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem b'fomm il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubi. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja ċerta fl-imħabba tal-Alla l-missier għandu għalina. Ejjew f'dan il-moment nresqu it-talbiet tagħna bl-interċessjoni ta' omna, is-saħħa. Għal Papa Franġisku, l-isfijiet tagħna Charles u Joseph u rajja kollha tagħna biex int missier tagħtihom is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem biex jkomplu jwettqu ir-rieda tiegħek nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal morda kollha, dawk fl-isptarijiet u fid-djar biex inti mulej tkun viċin tagħhom fid-tbatija tagħhom flimkien ma' ommok, tas-saħħa, u twennishom u tfarraġhom nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal kongregati u devoti kollha tal-Madonna tas-Saħħa. Nitolbu biex huma fil-mumenti ta' tbatija jarfu jaqdu tbatija tagħhom mas-salib tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u mad-duluri ta' Marija biex hekk jiksbu l-ħajja u s-saħħa ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jieħdu ħsieb il-morda, tobba, infermieri, carers, biex inti mulej tagħtihom saħħa u paċenzja biex jkomplu jikkuraw u jfejqu lil dawn ħutna bl-għajnuna tiegħek nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għad-dinja kollha li għaddejja minn żmien ta' pandemija. Ejna mulej, tina l-fejqan meħtieġ, ejna nkunu responsabbli ta' xulxin f'dan iż-żmien u dejjem nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-eżiż mejtin tagħna, mod speċjali dawk li mietu matul din il-pandemija. Tihom is-saħħa u l-fejqan ta' dejjem u li inna kattarna fil-fidi li jgħatni naqdu flimkien fil-glorja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Grazzi mulej tal-li qiegħed tieħu ħsiebna. Grazzi tal-li tisma' t-talb tagħna li jsirlek minn dan is-santwarju u minn djana. Imma grazzi fuq kollox mulej tal-Ewkaristija li settina is-saħħa u l-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tagħna u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Tiġi tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Din l-offerta mulej tqawwi lilna fil-grazzja tiegħek bit-talb kollu saħħa tal-Omm imbirka ta' ibnek il-waħdini u żżommna l-bogħod minn kull deni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xira li nroddulek ħajr u sewwa li nsebħuk mis-Sir Qaddis għaliex il-Verġni Mqazza Marija li ssieħbet b'mod tal-għaġeb fil-misteru tad-dbatija għall-morda li jitolbu il-ħarsin tagħha. Tiddi bħala sinjal ta' saħħa u tama fis-sema. Lil dawk li ħarsu lejha tagħtihom eżempju ta' ruħ marbuta għal kollox mar-rieda ta' Alla. Kollha kemm hi xebħ ma' Kristu. Li fl-imħabba bla qis tiegħu għalina refa' fuqu il-mart kollu tagħna u tabba bin-niket tagħna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna fil-waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għaliex bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej, ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek, miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u id-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaliex hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħaq il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radlek il-ħajr, birek, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ħaraf fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek
biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġi Mqazza Marija Alla, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Marti Glorjużi tiegħek, ma' Missina San Franġisk, mal-qadisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel mulej li din il-vittma li terġa' tħabibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqfiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tjieba talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek, Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, imsejħin biex nersqu iktar lejn dawn il-misteri tal-ħajja tagħna, imsejħin biex nafdaw iktar il-ħajja tagħna f'idejn Marija ħalli twassala għand bina l-Aziz. Ejjew nitolbu bl-istess kliem illi hu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missirna, illi inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dawn fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-ewwel glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejjew nagħtu s-sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswa lilna sitt qalbihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għamel li din it-qarbin bil-ġisem. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin aħna li aħna mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuni għal-ħajja ta' dejjem. Il-ġisem Kristu.
namlu tqarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kollox kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. O Marija, tas-saħħa, aħna nafu li qatt ħadd ma resaq lejk u inti nsejtu. Għalhekk aħna l-mitimbin fik nittamaw ħalli nissaffew minn ħtijietna. Tinsinix, o Marija, lanqas fil-mar tal-ġisem tagħna. Ejn ukoll lil-niesna u lil-ħbiebna li l-mar tagħhom sammarhom ma' sodda. Aqlalhom mingħand ibnek Ġesu il-fejqan fil-ġisem tagħhom. Imma Marija, jekk Alla jrid jippermetti li aħna nbagħtu fil-ġisem tagħna, nissel fina s-sabar fil-mar tagħna u ta' niesna. Għenna, o Marija, sabiex l-istess mart isaffina minn ħtijietna bi Kristu Sidna. Amen. O Marija, is-saħħa l-għanna. Nitolbu. Mulej Ġesu Kristu, l-ikla divina bil-ġisem u d-dem tiegħek li ħadna llum fit-tifkira ta' Ommok Marija, tas-saħħa. Titfa' fuqna il-ġid ta' dejjem fil-ħajja ta' issa u f'tali ġej, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox u jħariskom, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Immorru u nkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu.